Il-Partit Nazzjonalista kompla bl-attakki koordinat fuq il-miżura tal-Gvern li permezz tagħha 7 miljun euro kienu investiti fin-nies. Fost oħrajn kandidati u esponenti tal-Partit Nazzjonalista ħarġu qatta bla ħabel kontra din l-inizjattiva b'raġunijiet diversi għaliex huma kontrija. 25 miljun euro huma tax refunds miżjuda hekk kif hemm ħabbra fil-budget għal din is-sena u 45 miljun euro oħra se jagħmlu ċekk addizzjonali maħsub biex jistimula l-ekonomija u jgħin biex il-familji jilqgħu għall-effetti tal-pandemija. Ekonomisti u msieħba soċjali laqgħu din l-inizjattiva iżda fil-Partit Nazzjonalista nfetaħ attakk kontra dan l-investiment fin-nies. Il-Gvern Laburista qiegħed jitħaq bina il-kol kitbet is-Sindku ta' Taslima grazzi għal laqgħat tal-Previ u beżżet bid-dejn skont il-Kaxxa ta' Malta vojta. Nerġa' ntenni li dawn il-flus kulħadd se jarhom sbieħ, imma tajjeb li wieħed jiftakar fid-dejn nazzjonali żiedet qatt tal-Previ għax il-Gvern qal li negozju l-familji f'pandemija akkużatu li battal il-Kaxxa ta' Malta. Il-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u kandidat Mark Anthony Sammut qal li tax refund u ċekk addizzjonali huma miżura ridikola u bħal seħbitu is-Sindku ta' Taslima il-kandidat Ivan Castillo ipprova jbeżza. Din id-darba bil-Greċja. Araw ġara fil-Greċja kiteb fil-mument fil-waqt li beżza bil-bailout kif kien jagħmel l-ex kap Simon Busuttil meta l-Partit Laburista kien iwiegħed li jraħħas il-kontijiet. Il-wedi tal-Partit Laburista nżammu sal-lum pajjiżna mhux talli ma kienx meħtieġ bailout, anzi klassifika fost l-iktar ekonomiji li kibru fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt huwa għalhekk li l-Prim Ministru u l-Ministru għall-Finanzi kienu f'pożizzjoni li jħabbru iktar investiment fin-nies. Investiment li niżel tajjeb ma' bosta għajr mal-Partit Nazzjonalista li saħansitra se jaħlu wkoll soppa msaħħna.